Ftit qabel ma Ġesu ħal id-dixxipli tiegħu fil-ġnien tal-Ġetsemani, Ġuda l-Iskarjota li kien wieħed mit-12 l-Apostlu, marant il-qasisin il-kbar u staqsihom: "X'lesti li intom tatuni biex jiena nagħtikom lil Ġesu?" Biex jagħmel din il-biċċa xogħol huma tawh 30 munita tal-fidda. Minn dak il-ħin il-qudiem u beda jara kif se jsib l-aħjar mod kif jarrestaw lil Ġesu. Wara li spiċċa mit-talb tiegħu, Ġesu mar jitkellem ma' Pietru, ma' Ġakbu, ma' Ġwanni. U dak il-ħin Ġuda daħal fil-ġnien flimkien ma' ħafna nies warajh. Il-qassisin il-kbar u x-xjugħ kienu bagħtu lil dawn in-nies biex wabelu bil-ħbula. Minħabba li kien idlam u n-nies mhux kollha għarfu lil Ġesu, Ġuda ftiem magħhom sinjal biex jurihom min kien. Ġuda qalilhom: "Lil dak li jiena nagħti bewsa, daku arrestawh." Hekk kif Ġuda daħal fil-ġnien u mar fuq Ġesu, bisu u qallu: "Islim għalik, Mgħallem." Hekk kif Ġesu ra lil Ġuda qallu: "Ġuda, bewsa għażilt biex turihom min jien?" L-irġiel li kien hemm resqu viċin, qabdu lil Ġesu u arrestawh. Pietru li ġie fil-ġnien biex jitlob, hekk kif ra lil Ġesu arrestat, ħareġ is-sejf u laqat wieħed mill-qaddejja tal-qassisin il-kbar u qatalu widintu. Ġesu qal lil Pietru biex inneħħi s-sejf għaliex ma tistax tirranġa xi ħaġa ħażina b'mod ħażin. U qallu: "Taħseb li jekk bħalissa nsejjaħ lil missier tiegħi ma jsalvanix? Imma dak li se jiġri minn issa l quddiem kien miktub fil-kelma ta' Alla." Ġesu mbagħad dar lejn dawk li ġew jarrestawh u qalilhom: "Jien ma ġejtx biex naqla l-inkwiet. Għaliex ġejtu biex wabelu l-ħbula? Jiena dejjem kont magħkom nagħllem u qatt ma arrestajtuni. Imma dan li qed jiġri qed isir kif ħabbru l-profeti." Hekk kif ħadu lil Ġesu għand il-qassisin il-kbar, id-dixxipli tiegħu beżgħu u ħarbu. Huma ħallewh waħdu. Ma għenuhx fid-tbatija tiegħu li kien se jgħaddi minnha biex isalva lid-dinja mid-dnub.